huma 4 l-każi ġodda ta' COVID-19 f'pajjiżna fil-waqt li 8 persuni oħra fiequ minn dan il-virus. In-numru totali ta' persuni li riżultaw pożittiv għal din l-imxija issa tela l-426 fil-waqt li f'Malta bħalissa għandna 324 każ attiv u dawk li fiequ issa telaw għal 99 persuna. Il-professur Charmaine Gauci min-naħa tagħha qalet li sa issa hemm żewġ persuni li għadhom jinsabu fl-ITU u l-kundizzjoni tagħhom hija waħda stabbli. Intant il-każijiet li riżultaw fil-pożittiv f'dawn l-aħħar 24 siegħa kienu kollha persuni barranin. L-ewwel każ imħabbar kien ta' raġel Taljan ta' 34 sena residenti Malta huwa kellu s-sintomi ta' sola imnieħru blukkat u telf ta' sensi fosthom ix-xam u t-toma. Ir-riżulta li dan ir-raġel kellu kuntatt ma' wieħed mill-każijiet li kien diġà imħabbar u qiegħed jissokta il-contact tracing dwar dan il-każ. It-tliet każijiet l-oħra huma ta' migranti residenti fiċ-ċentru miftuħ ta' Ħalfar, kollha irġiel. It-total ta' każijiet f'dan iċ-ċentru issa tela għal 35. Għal-mistoqsija ta' Net News, il-professur Gauci qalet li l-istudju dwar l-immunità għadhom għaddejjin. Għalhekk huwa importanti li l-istudji jibqgħu isiru sabiex bekk tkun żviluppata tilqima mill-aktar fis. Iżjed ma jkollna sitwazzjoni fejn ikun hemm immunità għal dan il-virus, iżjed għandna ċans li aħna nkun nistgħu nikkontrollawha u iktar hemm iċ-ċans tajjeb li tiġi żviluppata tilqima li tkun tajba u li tkun tajba li tipprovdi immunità għal persuni u anke li inti jkollok in-nies kollha li jistgħu jiżviluppaw l-immunità li aħna nafu li sfortunatament li inti għandek l-anzjani u anke l-atfal żgħar li jkunu jibatu biex jibnu l-immunità. Intant mill-ġdid is-Superintendent tas-Saħħa Pubblika għamlet appell biex kulħadd isegwi l-appelli li qed isiru mill-awtoritajiet tas-saħħa. Importanti ibqgħu id-dar, ibżgħu dejjem għal xulxin u ibżgħu għal saħħitkom. Importanti ħafna għaliex dan huwa l-aħjar mat li jista' jkollna biex aħna nikkontrollaw. U dejjem infakkarkom ibżgħu għall-anzjani u għal dawk in-nies li għandhom mart kroniku.